F'parti żgħira mill-promenade ta' San Ġiljan, proprju faċċata tal-Knisja tal-Madonna tal-Karmenu bis-Swit il-Balluta, ingħalqet bħala miżura ta' prekawzjoni wara l-Infrastructure Malta innutat periklu f'din l-istruttura li tagħti għal fuq il-baħar. Dwar dawn One News tkellem Anton Zammit, il-perit li qed joħsieb li dan is-sit li nbena fl-2003 jerġa' jkun sigur għal eluf ta' turisti li jgħaddu minnu ta' kuljum. U spjega magħna x'kien dak li ġalhom jalqu dan is-sit u x'azzjoni ttieħdet b'mod immedjat. Wara li għamilna l-ispezzjoni dirinna illi saqaf jgħet kondizjoni minħabba l-bahar matul is-sin illi attakka il-ħadid u mermer ukoll l-istruttura b'tali mod illi xtaqna li għal-fini ta' public safety nikkoordinaw l-area ta' fuq u bekk nkunu nistgħu nżommu l-area safe għal-pubbliku u eventualment bdejna naħbu wkoll għal-repairs li hemm. Is-Sur Zammit stqar magħna li x-xogħol mhux se jaqaf hawn, hekk kif minn barra din iż-żona, Infrastructure Malta se tkun qed iddawwar ħarsitha fuq żoni simili biex ikun assigurat li kollha qegħdin fl-aqwa standard possibbli. Ser inkomplu bl-ispezzjonijiet nkunu din nagħmlu regolari. U fejn postijiet bħal dawn se nkunu notajna din it-tip ta' damage. Dwar dan għamel l-intervent tiegħu il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borg li filwaqt li rringrazzja lil ħaddiema ta' Infrastructure Malta għall-intervent immedjat, stqar li talab li ssir ispezzjoni tal-istrutturi kollha ta' dan il-promenade u ta' oħrajn bħalhom sabiex tkompli titjib il-kwalità tal-infrastruttura ta' pajjiżna.